Ġustizzja issa, lajta ta' numru ta' immigranti li nġabru fil-Belt Valletta biex jipprotestaw u jqajmu kuxjenza dwar l-inġustizzji li jiltaqgħu magħhom. U ma tkellmu dwar il-vjaġġi twal li kellhom jagħmlu biex setgħu jsibu l-libertà fl-Ewropa u rringrazzjaw lill-awtoritajiet Maltin tal-li salvawlhom ħajjithom. Minkejja dan iħossuhom limitati minħabba li jsibuha diffiċli meta japplikaw għal proċess tal-ażil. Dan minħabba li l-permess ta' residenza huwa temporanju u jaffaċċjaw sistemi burokratiċi l-aktar biex iġeddu d-dokumenti ta' identifikazzjoni. Dan anke għallu li jidhom li jitwildu Malta. L-immigranti lmentaw anke dwar il-fatt li ma jgawdux minn ċertu benefiċċji minkejja li jħallsu t-taxxi. Spjegaw kif ħafna minnhom qed jaħdmu b'mod illegali u għalhekk hemm nuqqas ta' drittijiet. Dan minħabba li min ħaddimhom mhux dejjem japplika għal permess tax-xogħol. Il-folla miġbura lmentat ukoll dwar ir-razziżmu. Filwaqt li sostnew li qed jagħmlu minn kollox biex jintegraw u jifhmu s-soċjetà Maltija, qalu li ma jħossuhomx milquha mill-kumplament tal-poplu Malti. L-immigranti talbu għal permess ta' residenza fit-tul biex ikollhom post iżjed stabbli u jkunu jistgħu jaħdmu u jivvjaġġaw. Huma esprimew l-inċertezza dwar il-futur tagħhom ta' ser jiġri minnhom meta l-permess ta' residenza temporanju jagħlaq.